Fl-aħħar ta' Lulju u fil-bidu ta' Wissu li ġej, 37 wirja piroteknika se jdawlu smawit f'pajjiżna. Għat-19 l-edizzjoni tal-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar. Tul dan il-festival se jipparteċipaw 6 komplessi tan-nar barranin, fosthom dawk Ingliżi, Taljani u Franċiżi. Flimkien ma' daw se tieħu semm il-Kamra tan-Nar ta' Sant'Andrija ta' Ħalluqa. Il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli qalet kif il-piroteknika tifforma part integrali mit-tradizzjoni u l-kultura Maltija. Aktar minn 30 kamra tan-nar illi se jkomplu iżommu tradizzjoni, l-kultura u dak li huwa artistiku ħaj, mod partikolari issa li Malta terġa' tilqa' lura mill-ġdid it-turist. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu, Gavin Gulija, qal kif dan il-Festival Internazzjonali sar avveniment stabbilit fil-kalendarju annwali li jkun mistenni mid-dilettanti tan-nar lokali u t-turisti li jżuru pajjiżna. Din ilha għaddejja 19-il sena u minn sena l-oħra dejjem titjieb u tissaħħaħ u ċert illi wkoll din is-sena mis se tkun eċċezzjoni. Il-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar se jkun mifruġ fuq 4 ijiem. Bl-ewwel wirja se tkun il-ġimgħa 24 ta' Lulju fix-Xarawdex. Il-festival li kompli it-2 27 u l-4 29 ta' Lulju fl-Imqabba. Il-wirja finali se tkun fil-Port il-Kbir nhar il-ġimgħa 7 ta' Wissu.